fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu is-Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu li mħabba tal-la missierna u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nitolbu. Misser Qaddis, għatina iċ-ċans li nduqu l-verità sħiħa dwar ibnek li jinbattulna bħala l-feddej tagħna. Għamel li ħadd minna ma jgħoddu mbiet jew barrani għal din il-grazzja kbira tal-imħabba tiegħek illi tlaħmet u saret bniedem fostna u għalina. Għatina illi jimdawlin bir-raġuni tagħna u fuq kollox bid-dawl tal-kelma tiegħek naslu sabiex narfu f'ibnek Ġesu, il-feddej u s-salvatur waħdieni ta' kull bniedem. Ħalli narfu nimxu warajh u jagħtina triq ġdida illi twassalna biex jum wieħed nistgħu nikkontemplaw wiċċ imwiċċ fis-sema. Dan kollu nitolbuh permezz ta' Ġesu li miegħek u mal-Ispirtu Santu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlehem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi magi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lud? Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwadu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittiba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija. U huma qalulu f'Betlehem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta. U int Betlehem, art ta' Ġuda, le, m'intix li żar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħi Iżrael. Erodi imbagħad sejjaħ il-magi bil-moħħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih daritilhom il-kewba. Bagħathom Betlehem u qalilhom: morru, staqsu sewwa għat-tifel u meta jsibuh ejjew għejduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-Sultan telqu u wara il-kewba li kienu raw tiela bdiet miexja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba imtlew b'ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu id-dar u raw li t-tifel ma' ommu Marija, inxteħtu fl-art imuh, fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali deb, inċens u mirra. Imbagħad, billi kienu imwissin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulej. Im
Illum il-Knisja qiegħda tiċċelebra s-solennità tal-Epifanija tal-Mulej Ġesu. Almenu f'pajjiżna din niċċelebrawha f'dan l-ewwel ħadd tas-sena li ma' solennità normalment hija marbuta mal-jum tas-6 ta' Jannar. U dan huwa dovut għal fatt illi fil-Knisja kien hemm żewġ kalendarji, kien hemm il-kalendarju segwit mill-Knisja tal-Punent da Gregorjan u kien hemm kalendarju ieħor tal-Knisja tal-Lvant illi kienet issegwi kalendarju ieħor. Bil-konsegwenza illi fil-Knisja tal-Punent il-festa tal-Miliet tiġi ċċelebrata fil-25 ta' Diċembru, waqt illi fil-Knisja tal-Lvant għada din il-festa tas-6 ta' Jannar, l-Epifanija tal-Mulej Ġesu, il-festa prinċipali f'dan iċ-ċiklu ta' ċelebrazzjonijiet marbuta mat-twelid ta' Ġesu. Barra minn hekk, is-6 ta' Jannar xi ftit jew ħafna jgħod illi huwa l-40 jum minn meta bdejna l-Avvent. Għaldaqstant fuq il-mudell tar-Randan din il-festa tal-lum hija meqjusa bħala il-festa tal-għid tax-xitwa illi tiġbed magħha dawn l-40 ġurnata tal-Avvent u tal-Miliet bħala randan ta' preparazzjoni, avvent ta' preparazzjoni għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-għid fl-Epifanija tal-Mulej Ġesu. Aktar il-qudiem ikollna ċans nitkellmu kif jidher dan il-misteru tal-għid, dan il-misteru ta' Alla li tneżża, tbaxxa, xejjen sabiex imbagħad il-missier Alla wera f'dan ix-xejn f'din id-djufija ta' dan il-misteru tal-iben li sar bniedem il-glorja tiegħu, hekk illi libsu bil-ħajja tal-qawmien. Is-silta miktuba minn San Mattew waħdu bħal evanġelista tinkwadra sewwa f'dak l-iskop illi kellu San Mattew fit-tiswir tal-Vanġelu tiegħu. San Mattew jinsab flimkien mal-Knisja tiegħu, Knisja prinċipalment tal-ut li saru insara, komunità ġudeo-kristjana ġewwa Antiokkja tas-Sirja, hija Knisja li għandha qudiemha diffikultà kbira. Nuqqas ta' ċarezza sa fejn għandhom jippermettu lil dawk li mhumiex Lut sabiex jissieħbu magħhom fil-komunità Kristjana. Din kienet l-ikbar u l-ewwel diffikultà ta' evanġelizzazzjoni li kellha l-Knisja. Immaġinaw ftit aħna xi ftit jew ħafna nistgħu nifhmu din is-sitwazzjoni meta aħna din ngħixu f'soċjetà multietnika għandna ħafna barranin fostna, nistmawu u nqisuhom u nsejħulhom barranin meta fil-fatt ilhom hawn u taġnu magħna u jinsabu fostna. Imma b'xi mod jew bieħor għadna nqisuhom bħala barranin u forsi anke disgrazzjatament b'disprezz. Hekk ukoll ġrala l-Knisja tal-bidu. Ġesu kien ludi, il-familja tiegħu kienet ludija, l-apposti kienu lud, l-ewwel Kristjani kienu lud. U allura kienu jqisu li huwa patrimonju esklusiv tagħhom illi lil Ġesu iżommuh biss għalihom. U din ħolqot kriżi kbira fil-Knisja tal-bidu, kriżi illi waslet għal konflitti kbar kif jgħid il-Ktieb tal-Atti tal-Apostli bejn Pietru u Ġagbu flimkien fil-konfront ta' Pawlu. Madankollu l-Ispirtu ta' Alla, il-kelma ta' Alla, anke kif jixhed dan ir-rakkont, hija kelma daqskemm hija fraġli, daqskemm hija dgħajfa, hija qawwija. Għaldaqstant meta bħallu donnu li kollox jidher illi sejjer lejn xifer tardum, terġa' titfaċċa t-tama u jerġa' jibda kollox mill-ġdejd. Il-kelma ta' Alla qatt u qatt ma timponi ruħha. Il-kelma ta' Alla minkejja li aħna nqisuha bħala xapla taqta' b'żewġ tixfar, madankollu hija tipproponi lilha nfisha, aħna l-bnedmin inwassluha
kważi sat-temma tagħha sat-tmiem tagħha madana kollu xorta l-kelma tibqa' kelma ta' Alla u kapaċi taraf tgħaddi minn sqaqien u minn toroq sabiex tkompli il-vjaġġ tal-fidwa tagħha. U allura dak li sejjer jirrakkonta San Mattew f'din il-ġrajja tal-maġi li tipikament tikxef il-karattru ta' dan l-Evanġelista. Fl-ebda mument Mattew ma jħalli lilu nnifsu jidher fil-Vanġelu tiegħu. Fl-ebda mument ma jitkellem dwaru San Mattew. Imma għandna frażi illi ħafna studjużi jobsru illi San Mattew jinħeba warajja u fl-istess waqt jikxef lilu nnifsu. Meta jgħid hekk, kull skriba li jkun sar dix-xieplu tas-salta ta' Smewiet joħroġ mill-ħażna tiegħu kemm il-ġdid kif ukoll il-qadim. U allura Mattew huwa dak li skriba jiġifieri mħarreġ sewwa fil-mod ta' kif kienet tinkiteb il-kelma ta' Alla, ta' kif kienu jinkitbu l-kummentarji tal-kelma ta' Alla fuq l-Antik Testament u għaludi mħarreġ sewwa huwa skriba, però illi jagħmel pass il-qudiem, sar dix-xieplu tas-saltna ta' Smewiet u ma jistax jibqa' ankrat fin-nostalġija tal-passat imma nfetaħ għal ġdid tal-Vanġelu. Li ma ġdid jisfida lill-bniedem, partikolarment lill-ludi bħalma kien Mattew, imma jisfidah sabiex jikber dejjem aktar f'dan l-arfien u waqt li jaraf illi hemm il-qadim u għadu validu jista' joħorġu madanakollu joħroġ ukoll fl-istess waqt il-ġdid. Jekk aħna nżommu dan quddiem moħħna nifhmu għalfejn San Mattew propju fil-bidu tal-kapitlu 2 tal-Vanġelu tiegħu idaħħal dan ir-rakkont. Idaħħlu għaliex prinċipalment San Mattew ifassal il-Vanġelu ta' twelid ta' Ġesu, tal-infanzja ta' Ġesu madwar il-figura ta' Ġuseppi. Imma mbagħad idaħħal din ix-xena tal-maġi u x-xena oħra, ix-xena tal-qtil tal-innoċenti trabi ta' Betlem, idaħħalhom bħala xeni illi jikxfu l-isfond ta' dak li għadda minnu Ġuseppi u eventwalment ta' dak li għadda minnu l-misteru ta' Alla li sar bniedem. Misteru li sa mill-bidunet sab ħafna oppożizzjoni. Madanakollu, kif jgħid San Ġwan, id-dlam ma jelbux. U allura San Mattew qiegħed jikteb bħal donnu kummentarju li tisejħulu midrax għall-istorja l-aktar fundamentali tal-poplu ta' Iżrael li kienet l-istorja tal-Esodu. Il-ktieb tal-Esodu jirrakkonta l-ħruġ tal-poplu ta' Iżrael mill-art tal-Jasar, mill-Eġittu, Alla li joħorġu u jmexxih lejn l-art imqazza. U l-mixja mhix sempliċement mixja fejn wieħed jibdel il-lokalità ta' fejn joqgħod, u allura ġeografikament mill-Eġittu isibu posthom fil-Palestina, imma pjuttost huwa vjaġġ interjuri, vjaġġ ta' maturità kbira, vjaġġ ta' skoperta fejn il-poplu ta' Iżrael iħalli l-esperjenza tal-qadi, tal-jasar, tas-servitu u jaqbad it-triq lejn il-qadi veru, lejn is-servizz veru biex jaqdi lill-Alla fl-art li Alla kien tah. U allura San Mattew waqt li qegħdin naqraw dan ir-rakkont tal-Vanġelu tal-lum inżommu f'moħħna il-poplu ta' Iżrael illi ħareġ minn artu mill-art tal-Eġittu u l-mulejjet imexxih. Anke Alla sejjer imexxi lil dawn il-popli pagani, lil dawn il-maġi. Il-kelma li juża San Mattew hija bil-Griek magoj illi kellna nivvintaw kelma lija. Għaliex din il-kelma ma kellniex kelma lija u allura ġiet b'xi mod sewwa
żviluppata l-kelma maġi li tista' tindika wieħed illi għandu x'jaqsam mal-maġija, wieħed illi għandu x'jaqsam ma' sħarijiet, wieħed illi jistudja l-kwiekeb u allura huwa astrologu, wieħed li huwa assis pagan illi jikkomunika mad-divin. Il-fattu illi dawn il-maġi huma barranin, mhumiex Lut. Issa hemm min jgħid illi dawn il-maġi jistgħu jkunu il-Lut li ma kinux fil-Palestina, u allura dawk il-Lut illi kienu kieku aħna nużaw il-kelma kienu emigranti, kif ngħidu aħna għandna ħafna Maltin jgħidu li hemm Maltin u għawċin aktar minn Malta u Għawdex, barra minn Malta u Għawdex milli f'Malta u Għawdex. Mhux ħanitlu fil-mertu ma l-kelma emigranti, u allura dawn il-Lut emigranti li kienu jgħixu f'artijiet oħra, mhux dik fartom fil-Palestina, imma bi probabilità kbira San Matteo m'għandux moħħu dawn il-Lut emigranti f'pajjiżi oħra li mhumiex tal-Palestina, ma pjuttost il-popli pagani, dawn li ġejjin mill-Vant, pjuttost forsi anke mill-Persja. Mhumiex Slatin, għaliex fl-ebda mument ir-rakkont ma jirreferi għalihom bħala Slatin, bħala dawk illi huma medija fil-poter, imma huma dawk illi għandhom bħala interess fil-ħajja tagħhom l-istħarriġ tal-erf, l-intelligenza, pjuttost ikollna ngħidu ir-raġuni. Jalla l-bniedem, jalla aħna nibqgħu nkunu bħal maġi bħal sitna l-fuq. Waħda mid-disgrazzi kbar li ġralu l-bniedem tal-lum hija li tant rasu u l-ħarsa tiegħu hija baxxa illi laqqas huwa stess ma jħaddem l-istess kapaċità tiegħu tar-raġuni. Bil-konsegwenza illi lanqas qed jinqeda b'din l-istess raġuni tiegħu bl-istess serf tiegħu ħalli jara fis-sinjali illi Alla poġġa fil-ħolqien. Il-bniedem min natura tiegħu diġà jista' jasal biex jiskopri lill-Alla, l-misteru ta' Alla, l-assolut. Dak Alla illi huwa qabel kollox, huwa dawl minn dawl u li jmexxi kollox. Ġala darba dawn il-maġi l-ħarsa tagħhom mhix l-isfel imma l fuq jiskopru dan is-sinjal fin-natura. Dejn l-aster, din l-istella illi tidher fil-ħolqien u li jitwemmin ta' dawn il-popli tal-Vant imbiet kien illi meta fin-natura jidher dawl speċjali dan kien ifisser illi twieled bniedem speċjali. Fil-fatt, fi żmien Neruni ġabar trattat fuq l-astroloġija u fih hemm miktub propju dan il-prinċipju illi meta kienet tidher xi kewba speċjali dak kien is-sinjal li twieled bniedem speċjali. Fl-iskrittura għandna diversi momenti fejn din l-idea tal-kewba tkun sinjal ta' profezija għal din id-dawl speċjali illi der u li l-maġi għarfuh bħala sinjal sabiex huma jitilqu jfittxu. Meta għandna fil-ktieb tal-Ġenesi il-ħolma li kellu Ġuseppi li kien mibjuħ minn ħutu ġewwa l-Eġittu, Ġuseppi jara fil-ħolma ix-xemx u l-qamar, simbolu ta' Ġakob missieru ta' ommu. Imma mbagħad jara 11 il-kewba kull waħda għal wieħed minn 11 il-ħutu. Mela kull tribu kien irrappreżentat minn din il-kewba, anke tribu ta' Ġuda li minnu kellu jitwieled David. U sal-ġurnata tal-lum is-simbolu ta' David għada din il-kewba. Anke l-bandiera tal-istat ta' Iżrael iġġib fuqha din il-kewba ta' David. Imma mhux biss. Meta fil-ktieb tan-Numri għandna r-rakkont tal-poplu ta' Iżrael kif semmejt qabel illi kien jiġġerra fid-deżert biex mill-Eġittu jasal fil-Palestina, jasal fil-pjanura ta' Moab li hemm il-Ġordan. U n-nies ta' Moab, partikolarment
ir-re kien jismu Balak ma ħadux pjaċir u ma rridux jagħtu l-permess biex dan il-poplu jgħaddi minn fuq arthom. Għaldaqstant dan ir-re Balak talab lis-saħħar li kellu kien jismu Balam sabiex jagħmel oraklu ta' saħta fuq dan il-poplu ludi li kien qed jippersisti u jinsisti sabiex jgħaddi minn fuq l-art ta' Moab. Ovvjament meta jgħaddu dan kien ifisser li kienu sejrin ħarbtu l-eliqi, sejrin jieklu l-prodotti tal-art u l-komplament. U dan Balam, dan is-saħħar, minflok ma għamel oraklu ta' saħta, minflok ma għamel profezija negattiva fuq dan il-poplu, jagħmel oraklu illi permezz jew jgħid li qed jara kewba li titla mid-dar ta' Ġakob. Ovvjament din il-kewba il-poplu ludi ra li titwettaq f'David, is-sultan, jew forsi f'Ġosija li kien ukoll sultan provvidenzjali ħafna f'mument ta' kriżi qawwija qabel l-eżilju tal-Babilonja. Ma fuq kollox din il-kewba ta' Ġakob b'xettru illi isalta għal dejjem, din il-profezija titwettaq għal kollox fit-twelid ta' Ġesu, l-opra tal-Ispirtu Santu. Hemm diversi momenti oħra fejn tissewma l-kewba. Pereżempju l-profeta Iżajja jitkellem minn oraklu kontra l-art tal-Babilonja. U jgħid hekk il-Babilonja li kienet dak il-poplu li kien qed jaħkem u jżomm fil-jasar il-poplu ta' Iżrael, u meta wasal illi din il-renju dan l-imperu jiġġarraf għax bdiet il-ħakba tal-imperu tal-Persja, il-profeta Iżajja jindirizza lis-saltna tal-Babilonja li kienet qiegħda tiġġarraf u waslet fit-tmiema u jgħidilha hekk: fnietek il-kotra tal-kunsillieri tiegħek. Ħajqumu issa u jenuk l-arriexa ta' smewwiet li jħarsu lejn il-kwiekeb u ta' kull xahar jgħidulek x'se jkun li ġej għalik. Ftit kliem il-profeta Iżajja jindirizza lil Babilonja u jgħidilha: inti li normalment serraħt rasek fuq l-arriexa ta' smewwiet, jiġifieri fuq dawk li huma l-astroloġi li jaqraw is-sinjali fil-ħolqien fis-sema. Ejdulhom issa, jgħidulkom x'hemm jistennina il-qerda totali tal-Babilonja li kienet mimlija tant bi anfisha għaliex l-imperu tal-Babilonja kien sejjer jiġġarraf u jibda l-imperu ta' Ċiru tal-Persja. Men allura anki hawnhekk dawk illi jaqraw is-sinjali tal-kwiekeb, is-sinjali fis-sema, huma dawk illi b'xi mod iħabbru dak li kien sejjer jiġri. Anke Ġob iqabbel il-kewba ta' filgħodu ma' anġlu. U allura jista' jkun ukoll li San Mattew meta jippreżentalna din il-kewba li qiegħda tmexxi lil maġi b'xi mod qiegħed ifakkarna fl-anġlu tal-mulej li kien imexxi lil poplu ta' Iżrael matul il-mixja tiegħu fid-deżert. Alla li kien jibgħat isħaba binar u l-kolonna tan-nar bil-lejl biex imexxi l-poplu tiegħu. U allura b'xi mod meta San Mattew ifassal dan ir-rakkont kif qed fil-bidu jerġa' għandu f'moħħu li bħal dunniet jerġa' jikteb mill-ġdid il-ġrajja tal-Esodu. Il-fattu illi dawn il-maġi telqu u mxew wara din il-kewba u waslu Ġerusalemm. U kif qedtilkom fil-bidu bħal donna l-kelma ta' Alla dejjem hija destinata li tlaqqa daqqa li bħal donna sejra twassal għal-mewt. Imorru għand mill-inqas li kellhom imorru jistaqsu. Għax imorru għand Erodi illi dan kien b'xi mod għamel lilu nnifsu sultan tal-poplu ludi. Kien bniedem qalil, kien bniedem ippermettu li ngħid anke miġnun bil-poter, kien qatel 12 persuna fosthom 3 uliedu. Wieħed minnhom ftit qabel ma miet. Dejjem għaliex kien iffissat sewwa bil-kilba l-poter. Immaġinaw ftit
ir-rabja tiegħu, il-kriżi li daħal fija meta dawn il-maġi mill-bot jiġu u jgħidulu li qegħdin ifittxu lis-sultan tal-Lut li twielet għax rajna il-kewba tiegħu tiela u ġejna inqimuh. Is-silta tgħidilna illi Erodi tħawwatu u Ġerusalemm kollha miegħu. Eżattament Erodi triet bil-biża'. Il-pedament ta' dak li fuq huwa kien jafferma lilu nnifsu ġimriet bħal donnu kien sejjer ta' għad-dinja għalih. Għaliex il-fatt li twielet is-sultan tal-Lut kien ifisser li s-saltna tiegħu issa hija magħduda u waslet fit-tmiema. Għaldaqstant jiġbor il-qassisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwielet il-Messija. Din id-darba mhux aktar is-sultan tal-Lut imma issa jirreferi għas-sultan tal-Lut bħala il-Messija. Mela ir-raġuni għalfejn Erodi kien qed jibża u miegħu Ġerusalemm kollha hija illi mhux biss twielet sultan imma li dan is-sultan huwa dak definittiv, dak aħħari, huwa il-Messija, dak li sejjer isalva lill-poplu ta' Iżrael. U allura l-ewwel wieħed illi kien sejjer itejr għax l-ewwel wieħed li kien jaħkem lill-poplu kien Erodi nnifsu. U b'xi mod anke dawk li kienu miegħu, għax anke dawn kienu qegħdin jaħkmu u jżommu fil-jasar lill-poplu ta' Iżrael. Jirreferu ruħhom għall-Iskrittura. Il-kelma ta' Alla hija patrimonju tal-poplu Ludi u dawn l-iskribi u l-qassisin il-kbar jirreferu ruħhom għall-kelma ta' Alla. Għaliex it-Testament il-ġdid jagħti kompletezza iwassal għat-temma it-Testament il-qadim. Mingħajr it-Testament il-ġdid mingħajr Kristu, l-Antik Testament jibqa' sempliċement xewqa għal quddiem. Imma fi Kristu dawn ix-xewqat kollha, dawn il-profezziji jitwettqu. U allura l-iskribi u l-qassisin il-kbar jirreferu lil Erodi mill-profeta Iżajja din il-profezzija. U inti Betlem art ta' Ġuda, lem inti xliżar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jera l-poplu tiegħi Iżrael. Anke din id-darba l-kelma ta' Alla azzardat tażel belt xkejkna. Ma azzardatx tażel il-belt kbira ta' Ġerusalemm li kienet ukoll fl-art ta' Ġuda, imma għażlet il-belt ta' Betlem. Minkejja li kienet il-belt ta' David xorta waħda kienet belt żgħira ħafna, belt umli ħafna. U l-kelma ta' Alla terġa' tażel dak li huwa dgħajjef, dak li huwa xejn, sabiex turi it-toroq ta' Alla. U Alla darb'oħra mill-ġdid bħal donna l-kelma ta' Alla sejra tidħol fi kriżi. Possibbli li dan il-Messija ġej minn Betlem? Madankollu l-kelma ta' Alla għandha qawwa fiha nfisha, daqskemm hija dgħajfa, daqstant hija qawwija. Erodi tant il-biża' ħakmitu illi jkompli jgħidilna l-Vanġelu u dan f'konfront u f'kuntrast qawwi ma' dak li qed jirrakkonta San Mattew fil-konfront tal-maġi, isejjaħ lill-maġi bil-moħbi u tkixxef bir-raqqa kollha id-dettalji ta' dak il huma kienu jafu u li kienu lemħu fin-natura. Eżies jista' jkun li aħna tant ma narfux dak li l-mulej poġġa fil-ħajja tagħna l-għana li huwa żejjinna bih, illi lanqas nużaw dawk l-istrumenti li l-mulej oġbu jagħtina fosthom l-istess raġuni tagħna. Ir-raġuni mhix kontrarja għal fidi. Il-Katekiżmu tal-Knisja jgħidilna illi ir-raġuni twassalna fuq l-għadba tal-misteru ta' Alla. Twassalna fuq l-għadba tal-misteru ta' Alla.
il-bniedem li ma jħaddimx ir-raġuni f'dan ir-rigward huwa inqas bniedem. Huwa bniedem illi qiegħed jgħix sa ċertu punt il-ħajja tiegħu ta' bniedem. Imma mbagħad jekk ir-raġuni twassalna fuq l-għadba sejra tkun id-dawl ipprovdut minn Alla, aħna nsejħulu ir-revelazzjoni li sejra tdaħħalna, tħaddanna sabiex dak Alla inkunu nafu tassew minnu. Bir-raġuni biss naslu li niskopru li hemm Alla, imma ma naslux li niskopru min huwa dan Alla. Hija r-rivelazzjoni, daw li jiġi minn fuq. Alla dak li jipprovdilna dwaru nnifsu li sejjer jurina tassew min huwa Alla. U jekk aħna narfu min huwa tassew Alla, narfu il-kobor ta' kull wieħed kull waħda minna u narfu illi tassew it-tarbija ta' Betlem hija s-Salvatur tagħna. U allura Erodi mhuwiex lest għal dan il-proċess, għal din il-mixja, għal dan il-vjaġġ. U allura jibgħat lill-maġi. Għandha raġun li l-kewba tejb fuq il-belt ta' Ġerusalemm, għax ir-reżistenza illi nistgħu noħolqu aħna li d-daw li jipprovdilna Alla tkun reżistenza tali illi aħna ma nibqgħux aqqas nifhmu lilna nfusna. Ma nibqgħux lanqas aħna stess bnedmin monijin b'dawn il-ħiliet. Il-maġi ġala darba jitilqu minn Ġerusalemm jerġgħu jilmħu il-kewba illi tibda mill-ġdid timxi qudiemhom u twassalhom sal-post fejn kien hemm it-tifel. Tassew illi il-kewba ma tqarraqx. Il-kewba sejra twassal biex tlaqqa lil dawn il-maġi u jaslu biex jiskopru dak li kienu qegħdin ifittxu. Kif raw il-kewba imtlew b'ferħ kbir tassew. Meta mbagħad daħlu id-dar u raw li t-tifel ma' Ommu Marija inxteħtu fl-art iqimuh. F'dinja li kienet qejm is-seta tal-imperi, f'dinja li kienet qejm is-seta ta' min jaħkem, dawn il-maġi waslu biex iqimu id-djufija ta' din it-tarbija. Mattew kien diġà tkellem fil-ktieb tan-nisel ta' Ġesu fl-ewwel kapitlu illi dan Ġesu din it-tarbija hija wieħed minnha. Imma fl-istess waqt mhux wieħed minnha għax huwa opra tal-Ispiritu Santu. U allura f'dak li jidher hemm dak li ma jidirx. Il-maġi issa waslu biex jiskopru dak li ma jidirx. F'dik it-tarbija li tidher għaliex qudiema jinżlu sabiex iqimuha. Fetħu it-teżori tagħhom. Dawn mhux biss ġabu r-regali, imma fetħu it-teżori tagħhom. Aktar il-qudiem sa Mattew fil-Vanġelu jgħid illi fejn hu it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek. Għaliex normalment it-teżor huwa marbut mal-qalb u l-qalb tintrabat mat-teżor. Fil-każ tagħhom dawn fetħu il-qalb tagħhom, l-eżistenza kollha tagħhom, il-ħajja kollha tagħhom. Għaliex issa kienu sejrin iġarbu il-veru sens ta' min ta' bil-ħaq huma. Ta' dak Alla l-veru li tassew iħobbhom tant li ċekken. U minkejja li huma kienu medijin fi ħwejjeġ kbar u intelligenti, imma Alla għażel ħwejjeġ żgħar ċkejkna wumli sabiex iħawwat lil dawk li huma l-orrief. Minbagħad ikompli offrewlu rigali, deb, inċens u mirra. Ovvjament hawnhekk huma kollha modi simboliċi ta' kif San Mattew jistqar il-fidi dwar din it-tarbija. Il-fidi ta' dawn il-maġi dak li jistqarru
hija rrappreżentata minn dawn id-doni li ċertament tarbija ta' twelid, tarbija ċkejkna ma kienx teħtieġ, imma li għandhom tifsira kbira ta' fidi. Id-deb normalment huwa l-materjal l-aktar prezzjuż illi jesprimi l-għana, jesprimi il-kobor, jesprimi s-seta. U allura il-maġi jarfu il-kobor fiċkunija ta' din it-tarbija. Is-saltna ta' dan it-tifel ċkejken. U allura titwetta dik il-profezija li Natan kien qal fl-Antik Testament lil David li jissaltna ma jkollix tmiem, jien inkun għalik missier u inti tkun għalija ibn. It-tieni inċens, l-inċens normalment jinħaraq fit-tempju u kien jesprimi mod sabiex bħal donnu nfissru t-talb li jasal għantalla, kif l-inċens id-doħħani fuq, jitla l-fuq, ekku koll it-talb, imma din id-darba it-talb tagħna sejjer jitwassal għantalla permezz ta' dak li huwa l-medjatur, dak li huwa l-pont, il-bridge li jaqqat lilna ma' Alla, s-saċerdot li huwa Kristu, saċerdot waħdini, huwa s-sellum li permezz tiegħu Alla ġie fostna, imma wkoll huwa s-sellum li permezz tiegħu aħna naslu għand Alla. U allura l-inċens. Mbagħad fl-aħħar eventwalment għandna l-mirra. Din il-fwieħa prezzjuża ħafna li kienet tintuża partikolarment mill-popli tal-Lvant l-ewwel net bħala fwieħa sabiex l-arus u l-arusa jindilku b'din il-fwieħa fil-jum tal-erusija tagħhom. Imma wkoll il-mirra li kienet tintuża sabiex titratta l-ġisem mejjed skont it-tradizzjoni tal-Lud qabel ma dan jiġi mod id-difna. U aktar il-qudiem fil-Vanġelu sejrin nisimgħu fir-rakkont tal-Passjoni illi minkejja li Ġesu ġie moti il-mewt sagrilega tas-salib madankollu ma kienx eżenti milli jingħata dilka xierqa ta' mirra u sabbara qabel ma jitqiegħed ġewwa l-qabar. U allura jekk sal-mument ta' mewtu kien trattat bħala l-għar, mal-mument ta' mewtu l-qudiem sejjer jiġi mogħti trattament mill-aqwa, u allura l-ġisem tiegħu jiġi preparat bid-dilka. U allura din il-mirra tesprimi l-imħabba kbira ta' Alla murija f'din it-tarbija li maħabba ma tħarix lil din it-tarbija milli ma tgħaddix mit-trawma tal-mewt. U allura din it-tarbija hija tarbija wkoll bħalna mortali, destinata għal mewt. Huwa ħafuqu il-mortalità tagħna biex aħna nieħdu minn għandu l-immortalità ta' Alla. Din l-esperjenza kienet tant esperjenza li poġġiet lil maġi f'kuntatt mal-misteru ta' Alla illi Alla jirrivelalhom triq oħra. U s-silta tal-Vanġelu tagħlaq billi tgħid telqu lura lejn narthom minn triq oħra. Jalla verament l-esperjenza tal-maġi tħalli jiddawwal l-esperjenza kollha ta' fidi illi aħna ngħixu, partikolarment għadna fil-bidu tas-sena, hija esperjenza ta' reliġjuża imma mhux biss, walla ħares tkun hekk biss. Hija esperjenza iva reliġjuża imma li trid wassalna għal fidi, jiġifieri relazzjoni personali ma' Ġesu, tant li jiena nagħtih il-fiduċja kollha tiegħi ħalli jiena ngħix bis-saħħa tiegħu. Huwa dak li tassew isalvani, huwa dak li tassew jagħti sens lil ħajti, huwa dak li tassew qudiemu jiena lest li dejjem u f'kollox niftaħ it-teżori tal-ħajja tiegħi b'ċertezza illi dan il-mulej sejjer wassalni għal fidwa li jiena nkun moni dik l-imħabba li tiġini minn Alla illi dejjem u f'kollox naraf li Alla li iqisni bħala ibnu il-maħbub.
Ejjew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu permezz tagħha nistqarru li aħna l-koll aħwa, aħna minn aħna. Grazzi għal dan il-feddej li huwa marbut mal-ebda ġens, mal-ebda lingwa, mal-ebda nazzjon, imma li huwa l-feddej Ġesu li ben ta' Alla, il-feddej ta' kull bniedem f'kull żmien. Nitolbu flimkien u nkantaw. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi sant nagħtek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk dak fl-art. Ħossna ta' kuljum. Għatina l-lum. Aħfrimna it-dubit tagħna. Aħfrimna it-dubit tagħna. Bħalma aħna kol nafru li min ħati għalina la daħalniex fl-ebda tiġrib, iżda nisna min kull deli missirna. Il-mulej ma'kom u iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Amen. Et jinfirex mal-widin lehen l-aġli ta' smawiet, għalja ħelwa ta' fer, edha tfawar għal-plonit. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Hallun orvatajrun nas, rajan ġabru għall-aħbar, aħbar tajbar isqala, kolla fer blaqat ramrar. Gloria in excelsis